Inawgurat il-bini l-ġdid tal-istitut tan-negozju u l-kummerċ fl-MCAST. Meta kien qiegħed jinawgura dan il-bini il-Prim Ministru Joseph Muscat għalli minn barra li nżidu fl-infrastruttura irridu nżidu l-investiment fil-qasam uman. Il-Prim Ministru spjega kif l-MCAST hija magħrufa għal flessibilità tagħha u għalhekk il-Gvern hu impenjat li jinvesti iktar f'din l-istituzzjoni. Għalhekk inħassir bżonn li tingħata dinjità lill-MCAST Foundation. Sodisfat bil-bini l-ġdid il-prinċipal tal-MCAST Stephen Kakija tkellem ukoll dwar l-isfida li jmiss. Jiġifieri aħna fis-sentej li ġejjin aħna ħanbidlu u nupgradejaw il-kurrikulum dak li nagħmlu fil-klassijiet tagħna għal-livelli kollha tal-MCAST. Flimkien ma' dak it-tibdil dan il-mod qed inżommu l-MCAST dejjem iktar ħaj, rilevanti u attwali dejjem għal-ġid tal-istudenti tagħna. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi Silvio De Bono saħaq li dan il-bini huwa importanti għaliex jagħti dimensjoni ġdida fejn wieħed ikabbar il-ħiliet tiegħu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo qal li l-MCAST tagħmel sehem importanti fit-tisjieħ tal-edukazzjoni ta' pajjiżna. Fisser kif is-servizz ta' Child Care Center se jservi bħala pedament importanti ħafna għall-istudenti Maltin u Għawċin, dan għax minn żgħar jibdew jieħdu formazzjoni b'saħħitha. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u l-Fondi Ewropej Ian Borg qal li bejn is-sena 2013 u s-sena 2014 żied il-kontribut finanzjarju tal-Gvern fil-qasam edukattiv. Dan kif il-Gvern alloka 20 miljun euro biex il-proġett jitlesta.